Waqt laqa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, id-deputat tal-House of Commons Kevin Bonavija spjega lil Bernard Gregg x'inhi l-viżjoni tiegħu għall-lokalità ta' Stevenage, ir-raħal fejn jgħix. Dan kif il-partit li hu jirrappreżenta ġie elett wara 14 sena fl-oppożizzjoni. Fil-fatt fl-4 ta' Lulju fl-elezzjonijiet tar-Renju Unit, Kevin Bonavija li hu ta' discendenza Maltija ġie elett bħala membru parlamentari fil-House of Commons fisem il-Labour tal-Ingilterra. Bernard Gregg u Bonavija tkellmu dwar l-affarijiet li jaffettwaw kemm lil Malta kif ukoll lir-Renju Unit, fosthom il-kwistjoni tal-popolazzjoni, l-għoli tal-ħajja u l-bżonn ta' mudell ekonomiku ġdid li jaħdem b'mod sostenibbli. Tkellmu wkoll dwar kif ir-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u r-Renju Unit għadhom b'saħħithom sal-lum minkejja Brexit. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ix-Shadow Minister għall-Affarijiet Barranin Beppe Fenekadami u s-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallia.